F'konferenza tal-ħbarijiet, il-Partit Laburista pubblika dak li kellu jkun id-dokument ta' qabel il budget tal-Partit Nazzjonalista u li kien qed jinżamm mistur. Hawn ġi kif dan id-dokument beda jinkiteb fil-bidu tas-sajf mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Bla' ta', ta, ta sitt esponenti oħrajn tal-partit, inkluż il-Viċi Kap, is-Segretarju il Ġenerali u erba' kelliema oħrajn. Intqal kif l-ewwel verżjoni t-lestit fl-4 ta' Settembru, imma wara konsultazzjoni ma' diversi esperti, il-PN nażel min jeddu li ma jippubblikax tali dokument. Fil-konferenza tal-aħbarijiet Laburista it-tnejn wara nofsinhar ġie nnutat li diversi deputati tal-Partit Nazzjonalista, pal-esperti, ma laqgħux il-proposti tad-dokument għaw n-spikka il-komment mor bif, brabta mal l-proposti tal enerġija u l-infrastruttura biex kollom aktar sostanza. L-istess fejn jitħlu proposti fuq ajnuna lejn first time buyers, jintqal this needs work. Dawn il-kommenti saru minn kejja min l kap nazjonalista ftaħar fil-medja li kellu proposti aħjar minn tal-gvern. Il-Ministru għal ġustizja Jonathan Attart tkellem dwar is sezzjoni fil dokument li kienet sejtħares lejn proposti fit-tul. Tafu xemf din is sezzjoni ta' din dokument mem literalment xejn. Miflok ide għacċari sepp il-frazi this section to be completed once we gather more insights from stakeholders and respective MPs. Emm il-famuza vizjoni ta' Bernard Gregg. Lillin minnek, il-rapportu mizawd bizbali baziċi, kif kien diġandikat mil-kazzetta kolħat fl-ħarġimat. Nar is 6 ta' ottubru li għadda, il-kulħat kiex żbalji fatwali i kwotati fil fil-pre-budget nazjonalista, Issa, fil-konferenza tal-ħabariet fil ċentru Nazzjonali Laburista, inġibu l-eżempju fejn jenat li ċifra ta' d-dejn għal 2023 kienet ta' 10.6 biljun euro, meta fil-verita din kienet kważi 800 miljun euro anqas. Awn intqal ukoll kif għal il-gvern qiegħed jitkellem fuq il-kwalità u mhux il-kwantità, il-Partit Nazzjonalista jgħid fil pribaġit dokument mistur li jrid ikabbar l-impjiegi bit Intqalu kol kif id-dokument nazjonalista fiħzbali dwar kemm hawn persuni jaħdmu f'diversi setturi, bħal dak finanzjarju, u l-mira li jiffissa għal żieda fl-impjiegi fihom effettivament diġa int'laħqet. Min ħatijaw, tiegħu il-Ministru Bajrin Camilleri qabel dan l-aġir ma dak ta' sentejn ilu, meta l-Partit Nazzjonalista ħareġ qatt ta' verżjonijiet tal-manifest elettorali il kol mizawdin bl-iżbalji. Dak li rajna llum huwa repetizzjoni ta' dak li rajna sentejn ofsilu. Ta' kienar konet nitkelmu fuq manifest elettorali. Manifest elettorali wara iħol, kollu zbalji, tiftakru, minn verżjoni 1, 2, 3, u baqa għaddejn bil-verżjonijiet. U, mux bisken kollu zbalji, imma kollu xbit-terms and conditions.